It-tnejn wara nofsinhar id-deputat mexxej u MP Laburista Alexa Ġussaliba flimkien mal-eks Ministru backbencher attwali Edward Zammit Lewis ħadu l-briga li jsejħu konferenza tal-aħbarijiet mimlija negattività u attakki partiġani. Fost litanija twila ta' negattività Labour attakka lil kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch wara li wieġeb għal domanda waqt il-programm fuq Net Television Crooks fejn kien mistoqsi dwar l-opinjoni tiegħu fuq il-4-day week. Il-Labour saħaq li l-fatt li Alex Borch qiegħed jikkunsidra tali proposta hija turija ta' immaturità iżda l-ironija hi li mhux biss il-Workers Union qed jipproponu xi ħaġa simili imma anke l-MP Laburista u sieħeb Alexa Ġussaliba Thomas Bajada tkellem bl-istess mod. Madankollu skont Ġussaliba dan tal-aħħar jista' jitkellem hekk għax m'għandux pożizzjoni kostituzzjonali. L-affarijiet ma tistax taqbad u tisparaħħom mingħajr ma tagħmel studju mingħajr ma tara r-rata ta' produttività tal-pajjiż tkun waħda li tista' tiflaħ il-proposti li tmexxi l-qudiem u din ġifieri l-MP Thomas Bajada spara kienet. Din hija distinzjoni. Thomas Bajada tkellem fuq il-prinċipju. Intant fil-waqt li nfexxew f'attakki partiġani għall-aħħar fuq il-Partit Nazzjonalista konvenjentament id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista injora l-kollox il-fatt li s-Segretarju Eżekuttiv tan-nisa Laburisti Jennifer Tabone irreżenjat fost l-oħrajn minħabba l-kuxjenza tagħha għaliex il-Partit Laburista itħalli ċerti individwi jmexxu l-aġenda tiegħu. Fil-waqt li ma qalx min huma dawn l-individwi Alexa Ġussaliba ma weġibx għalfejn Tabone irringrazzjat biss lill-President tal-Partit Laburista Alex Xiberras u lid-deputat mexxej Laburista għall-affarijiet tal-Parlament Ian Borch meta huwa proprju Ġussaliba li suppost huwa responsabbli mill-affarijiet tal-partit. Ir-riżenja tmur direttament għand il-President tal-Partit Laburista u l-President tal-Partit Laburista ikun qiegħed iżomm komunikat mill-ewwel ma' dik il-persuna li Mbagħad isemmit id-deputat mexxej Borch mhux lilek u inti deputat mexxej tal-affarijiet tal-partit. Ma' Jennifer tkellimt, nitkellem m'għandi l-ebda tip ta' problema kif m'għandi l-ebda tip ta' problema mal-uffiċjali kollha. Għal-għasant minflok jara kif jagħmel u jżomm laqda fih dan il-membri tiegħu u ma jkomplix jiffumenta mibeda fil-pajjiż, il-Labour għażel li jsejjaħ lill-ġurnalisti sempliċement biex jattakka lill-Partit Nazzjonalista u xejn iżjed. Tammet ironikament fost il-kelliema kien hemm Edward Zammit Lewis li sanqabad li għandu problemi ma tat-taxxa. Filgħodu llum infurmawni li hemm ismi fil-gazzetta. Iċċekkjajt mal-ewwel qalu li ma stajx niġi notifikat, ovvjament l-indirizzi tiegħi naħseb anke lilek ġieli nara fit-triq, iċċekkjajt jiena stess, qalu li jista' jkun hemm xi diskrepanzi li qed jgħidu li jista' jkun żgħar minn sena l-oħra, anke ta' meta kont Ministru jien, jiġifieri ma nistax nifhem għaliex hemm is-sistema tal-FSS, jien qed niċċekkja sada naħa jew oħra nkun solvejta. Grazzi. Francesco Catania, Net News.